it-tieni mistoqsija. Mela minn Mattew 17 vers 24 u 27 l-iktar. Verse 24. Il-ħlas tat-taxxa fit-tempju. Okay. Reġgħu daħlu Kafarnahum u resqu fuq Pietru dawk li jiġbru t-taxxa t-tempju u qalulu li mallem tagħkom ma jħallasix it-taxxa. Iva qalilhom, meta daħal id-dar Ġesu bla ma ħallih jitkellem staqsih. Inċidirlek x'mun. Is-slaten tal-art minant min jiġbru għat-taxxa jew il-ħaraġ minant is-sudditi jew minant il-barranin. Sudditi ġifieri ċittadini. Sewwa ċittadini. Minant il-barranin wieġbu Pietru u Ġesu qallu mela s-sudditi meħlusa minna. Mela s-sudditi meħlusa minna. Is-sudditi prattikament qed hawnhekk qed jirreferi għall-ulied. Għall-ulied. Il-ulied is-sultan. Sewwa? Issa. Iżda. Biex ma tkun tabda skandlu għalihom qasal wasla sal-baħar, ixħet ix-xlief u l-ewwel ħuta li ttellaq bada iftħilha ħalqa u għandek issib stater. Ħudu minn hemm u muratih lilhom għalija u għalik. Il-mistoqsija? Il-mistoqsija hija din. Ħanigdilek bliżat għax bħala familja speċiqlajnja mela. Taf xi tfisser di? Ma għandkomx għalfejn tħallsu taxxa, halleluja! Jiena kont ħanejdlek, hawn Ġesu qed jitkellem sewwa li qed jgħid fuq iċ-ċittadini li m'għandhomx ħallsu t-taxxa u kont sa nsaqsik dik kienet xi taxxa tat-tempju u t-taxxa ta' Ċesar. Mela dik kienet it-taxxa tat-tempju. Ovvjament, infatti kien hemm post fejn anke Ġesu għalhekk qalilhom dak li huwa ta' Ċesri għatuh il-Ċesri u dak li huwa tal-Alla għatuh il-Alla. Sewwa, mela kien hemm taxxa ta' Ċesri, imma hawnhekk mhux fuq it-taxxa ta' Ċesri qed jitkellem, hawnhekk qed jitkellem fuq it-taxxa tat-tempju. Fit-Testament il-Qadim, it-tempju kienu ħallsu taxxa bħal miżata, sewwa il-lut li jużaw it-tempju kienu jħallsu miżata għas-sapport tat-tempju biex iżommu dak li jgħidulu bl-Ingliż il-manutenzjoni tat-tempju. Sewwa, għaliex ovvjament la inti kont tuża t-tempju u inti ludi, inti mistenni minnek li inti la inti ludi u inti l-qima tiegħek hija marbuta mat-tempju, mela għejn ukoll biex tissapporti għat-tempju. Issa, għaliex saqsu l-Ġesu dil-mistoqsija? Għaliex Ġesu bħala il-Messija u ovvjament huma saqsewh kienu jmissaqsu ħafna mistoqsijiet biex jippruvaw jittestjawh. Ġesu ir-risposta tiegħu kienet li għal-kemm aħna ulied, inti fid-dar ta' missierek ma tħallas il-kerala toqgħod ma' missierek? Il-tempju kien il-tempju ta' missieru. Sewwa, il-tempju kien ta' missieru u hu ibnu għal-kemm waqt l-istess ħin Ġesu nnifsu u Alla fil-ġisem. Allom imma biex mantikom skandlu u biex infiskolkomx u pratikament biex mantikom xi tajdu bija u nfiskilkom u forsi sibu xi ħaġa li tistgħu tattakkawni biha, ħanħallas it-taxxa wkoll jien. Avolja it-tempju għalija ġibibni. Imma biex mantikom skandlu, Pietru, mursa naqra sal-baħar. Hemm ħuta tiġa kmandajta biex tiġi. Għas għandek għalfejn toqgħod titħabat, itfab u taqbad mal-ewwel. Sewwa u għandek it-taxxa tiegħek u tiegħi flimkien. Minna tintalmu wkoll xi ħaġa oħra. Aħna nafu wkoll li Ġesu sejħilna biex aħna nkunu sajjieda tal-bniedem. Ħajkom aħwa. Minhom sejjaħ. Number one hemmhekk naraw il-qawwa tal-providenza ta' Alla għan-nies li vera jimxu miegħu. Jekk inti timxi mal-mulej u għażilt li tgħix għal Kristu u tafda fil-mulej, Alla jipprovdilek. U għal dawk li pereżempju huma imsejħa biex ixandu l-Vanġelu, l-istess skrittura tgħidlek dak li jxandar il-Vanġelu għandu jgħix mill-Vanġelu. Il-Vanġelu huwa li xandar bħala fisherman, xejdu, sajjiet, is-sajjiet jaqbad il-ħut. U l-Bibja tgħidlek il-prinċipju għada, il-ħut li inti taqbad stess, jiena minnhom nipprovdilek għal għajxin tiegħek. U hemmhekk turi l-omnisċenza ta' Kristu. Għalkemm kienet limitata għax ma kienx mhux limitata
fil-fatt kienet limitata fuq rigward x'kemm uża minna. Sewwa l-omnipotenza ta' Kristu li kien fuq kontroll dan kollu li dan kollu minn passaġġ wieħed. U għabli hemm minnkom tistgħu sibu iktar revelazzjonijiet li jiena fuq il-kreazzjoni. Kull ma rrid nagħmel nimmak mandaħuta u l-provviżjoni tiegħek tiġi. Basta qed tista' talija. Amen. Mela naraw l-omniscienza li jaf kollox Kristu. L-omnipotenza li huwa għandu l-qawwa kollha. Naraw il-providenza għal min jafda fih u jgħix għalih u speċjalment għal dawk li huma ministri imsejħa biex vera jgħixu u jxandu l-Vanġelu. Aħna kollha msejħin biex nxandu l-Vanġelu, imma bħalma tafu hemm dawk li huma issa imsejħa mhux hekk salvajt illum ħadd mur tgħix għall-Vanġelu da. Hemm preparazzjoni sewwa, imma għal dawk li huma vera msejħa sewwa u jiġu mibawta, mhux ġast jabdu jmorru, jiġu mibawta. Alla bħalma Alla dejjem bad. Alla juża l-poplu tiegħu biex jibgħat il-poplu tiegħu. Amen. Imma pratikament hija the simple question is yes. Taxxa tat-tempju, mhux taxxa ta' ċesri, imma tant hemm tagħlim magħha. Sewwa li Ġesu f'dak il-waqt għax kien hemm pożitijiet differenti fejn jagħmel l-oppost. Hemmhekk qal ejja ma ntuhom skandlu. Għax kien hemm post ieħor fejn qallhom ejja ntuhom skandlu. Għax jiġi xi ħaġa oħra, tiġi lezzjoni oħra. Imma dak huwa kienet it-taxxa tat-tempju li l-lut kienu jħallsu. Ma kienx id-deċma, għax id-deċma ma kienx it-taxxa tat-tempju, id-deċma kienet biex jitimgħu fit-Testament tal-Qadim, ma kienx 10%, kienet ħafna iktar minn hekk, biex jitimgħu ukoll il-qassisin li kienu xogħolhom kontinwament fix-xogħol tat-tempju. Li xi ħaġa differenti. Irrispondejt ilek? Glorja lil Ġesu. Amen.